Is-sajf jinsab fuq l-adba u aktar ma joqrob l-istaġun, aktar ix-xemx tibda tiżreċ. B'ħafna nies iridu jew ma jridux jgħaddu aktar ħin esposti għal raġġi perikolużi tal-UV. Esperti fil-qasam wissew li bla protezzjoni xierqa kontra r-raġġi qawwija tax-xemx jiżdied ir-riskju li persuna timrad bil-melanoma li huwa l-agħar forma ta' kanċer tal-ġilda. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa, Paula Vassallo, qalet li f'Malta jkun hawn madwar 75 każ ġdid kull sena tal-melanoma li huwa tip ta' kanċer tal-ġilda rari iżda perikoluż. Fil-fatt kull sena madwar 9 persuni jitilfu ħajjithom konsegwenza tal-melanoma. F'dawn l-aħħar 24 sena, l-istatistika wriet li l-każijiet tal-melanoma żdiedu bid-doppju. B'wieħed minn kull 8 persuni imutu minħabba dan il-kanċer. It-tnejn filgħodu d-Dipartiment tal-Promozzjoni għas-Saħħa u d-Dipartiment tad-Dermatoloġija fl-Isptar Boffa nidew il-kampanja bit-tema Malta has a skin cancer problem, curable if caught early. Dottor Vassallo fissret l-istatistika li turi biċ-ċar li l-każijiet tal-melanoma qegħdin jiżdiedu. Qed naraw ukoll li min l-inċidenza għadha tiżdied, jiġifieri għandna bżonn iktar nipprevenu kemm jista' jkun li wieħed jesposti ruħu għax-xemx, jiġifieri jesponi ruħu għax-xemx. Hija appellat biex kulħadd jieħu l-prekawzjonijiet neċessarji, fosthom permezz ta' kremi ta' protezzjoni apposta biex jilqgħu għar-raġġi tal-UV li ma jidħlu fil-ġilda. Kemm jista' jkun li wieħed iħareġ ukoll l-indiċi UV, jiġifieri iktar aħna nafu li Malta għandha l-indiċi UV li qiegħda għolja ħafna, ġifieri li wieħed jilbes ħwejjeġ protettivi meta jmur fix-xemx u kif ukoll meta jmur jagħmel qadja mhux biss li ħajmur il-baħar, però anki meta jkun qed jagħmel qadja u ħajkun espost għax-xemx li jevita kemm jista' jkun li jħroġ dik ix-xemx qawwija bejn il-11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara l-ofsinhar. Bilha li titqajjem aktar kuxjenza dwar il-melanoma, ser isir screening fl-Isptar Boffa nhar it-tnejn illi ġej. Iktar wieħed li jkollu xi problem li qed jara forsi xi tibdil li għandu reċentement kellu xi tibdil f'moles li għandu, ġifieri importanti li wieħed u jiċċekkja il-ġilda tiegħu regolarment kullum kien biex jara jekk kien hemm tibdil. Kull min jixtieq iktar informazzjoni dwar dan l-screening jista' jċempel l-Isptar Boffa fuq 22 98 7105.